Ingħatat lura l-ħajja qampina storika f'Ħaddingli wara li sarilha xogħol ta' restawr fuq il-ħoss. Din il-qampina li tiżemm madwar 400 kilo u tmur lura għas-seklu 18. Kienet ilha ma tara d-dawl tax-xemx minn fuq il-kampnar tal-Knisja ta' Ħaddingli għal aktar minn 20 sena. Oriġinarjament din tneħħiet fl-1999 minħabba diversi ħsarat li ġarbet li waslu sabiex din tilfet il-ħoss tagħha. U għalhekk ma setax tibqa' tintuża sabiex minnha ikunu jistgħu jindaqqu tokki tas-sigħat tal-arloġġ kif ukoll issejjaħ lill-komunità Dinglija għal ġabra liturġika u spiritwali. Il-kampnologu Kenneth Kawkja qal li l-intervent li kien sar fuq il-qampina ma kienx wieħed ta' suċċess. Fl-1999 tinniżlet ma' tnejn oħrajn ġifieri biex tiġi restawrata, però l-intervent ma kienx wieħed li ta' dak li wieħed jixtieq ġifieri li jiġi rrestawrat il-ħoss tagħha. Inti f'qampinek ma tirrestawrax il-ħoss. L-intervent ma tistax tissejjaħlu wieħed successful. Il-qampina nħadmet fl-1762 minn Aloisio Buxu li kien mallem tal-bronz u serva ta' mastru fonditur tal-Ordni ta' San Ġwan fi żmien il-Gran Mastru Emanuele Pinto de Fonseca. Is-Sur Kawkja li kien ilu jdoq il-qniepen fil-Knisja ta' Ħaddingli mindu kellu 7 snin. Għalli minn dejjem kien jiftakarha maqsuma. Għalli wara analiżi li saret is-sena li għaddiet, din ittieħdet l-Ingilterra sabiex isirula t-tiswijiet. Il-ħsara li ġrat kienet bil-mazza tal-arloġġ tħabbat fuq l-istess post fejn kien hemm l-irsi, ħabbat, allura qampina rqaqet f'dak il-post, ġiet britil u nqasmet. Din hija l-aħħar qampina l-aħħar xogħol li għandu Aloisio Buxu. Din il-qampina kienet bżonn juża biex tagħmel ix-xogħol ta' qampina tal-arloġġ. Is-Sur Kawkja qal li l-qampina ġġor magħha sinifikat li jagħti sens ta' identità lill-komunità Dinglija. Is-Sur Kawkja qal li l-qampina ġġor magħha sinifikat li jagħti sens ta' identità lill-komunità Dinglija. Dan għax tixet il-qedem li għandu dan ir-raħal u fl-istess waqt turi li lura fl-1762 diġà kien hawn poplu li kien stabbilit f'Ħaddingli. Il-proġett ta' restawr fuq din il-qampina kien possibbli bil-għajnuna tal-Fond tal-Kawżi Ġusti illi kopra parti mill-ispejjeż li laħqu l-15,000 euro. Il-qampina nżanżlet mill-Arċipritt ta' Ħaddingli dwar Mark Malja Poli u l-kampnoloġista Kenneth Kawkja.